Il-Maltese Village Festa huwa ktieb ġdid fis-suq li jiġbor fih esperjenza ħajja ta' ktieb u fotografu li jirnexxielu jagħti stampa ċara ta' kemm il-Festa Maltija tibqa' fost l-aktar attivitajiet soċjo-kulturali li tagħti identità lil pajjiżna. Dawn il-festi tradizzjonali ġew stampati f'sensiela ta' ritratti li minn għajn il-fotografu jiddeskrivu l-mod ta' kif il-festa tar-raħal tiġi ċċelebrata. Il-ktieb jinkludi fih nies jiċċelebraw fl-eqel tas-sajf, iċ-ċikċifogu u l-lob tan-nar, il-pika fil-festa, il-ferħ, l-armar u dak kollu li għandu x'jaqsam mal-festa tradizzjonali. Patrick Fenech huwa l-bniedem li ħadem fuq dan il-ktieb għal dan l-aħħar 13-il sena. Il-fatt li hemm il-festi forsi anke l-element ta' knisja, dik l-element ta' pika, x'juri dan fil-Festa Maltija? Jura, ħafna din hija mistoqsija li anke l-ktieb ta' 600 paġna ġifieri titiżjed volumi minn hekk biex tispjega, però hija ħaġa ovvja li l-Festa Maltija hija parti biex ngħidlek mid-DNA tagħna. U l-ktieb da li jispjega jipprova joħloq id-DNA tal-Festa Maltija. Bla dubju r-ritratti li ssib f'dan il-ktieb juru l-passjoni kbira ta' qatt kbir ta' volontiera li huma dilettanti tal-festa. Volontiera li qattaw ħafna mill-ħin tagħhom biex fid-data tal-festa kollox ikun lest biex jingħata ġieħ il-patrun jew il-padruna. Min-nar tal-ajru għat-tiżin tal-festa il-ktieb jispjegalek din it-tradizzjoni. Dan wassal biex il-Fondazzjoni Valletta 2018 għażlet biex dan il-ktieb ikun parti mill-proġett tagħha minħabba il-legat kbir assoċjat mal-kultura Maltija. Sifer barra minn Malta u titkellem ma' turisti li jkunu waslu Malta b'mod speċjali fix-xhur tas-sajf, naħseb il-festa huwa dak l-aktar element li jsemmulek bħala identità nazzjonali Maltija u gburi ħafna illi proġetta dil kwalità ilu għaddej snin ħafna. Ra l-kollaborazzjoni tal-Valletta 2018, dan huwa proġett fuq kollox li se jħalli ħafna legat. L-editur tal-ktieb huwa Godfrey Farrugia li għal qalbu ħafna għandu l-Festa Maltija u l-mod li bih evolvit minn żmien l-Ordni ta' San Ġwan sal-lum il-ġurnata. Xi ħaġa oħra li dan il-ktieb irnexxielu jgħaqqad taħt kappa waħda.